għall-ewwel darba fl-istorja tal-Scouts Malta, sentejn ilu tlaqqa n-National Scout Youth Forum, organu li ħaddan fih il-membri żgħażagħ bejn 14 u 26 sena. Bażikament, il-forum huwa post fejn iż-żgħażagħ jistgħu jiltaqgħu u jiddiskutu affarijiet ta' interess għalihom. B'hekk l-assoċjazzjoni tista' tkompli mixja l quddiem l-enti żgħażagħ. Fil-fatt, fl-aħħar Youth Forum kienu soċġetti vari li ġew diskussi fosthom l-attivitajiet nazzjonali, diversità u anke r-relazzjoni tagħna mal-pubbliku. Riżultat ta' dan, leħen iż-żgħażagħ kompla influwenza l-azzjonijiet tal-assoċjazzjoni. Apparti li jistgħu jitresqu xi emozzjonijiet, il-Youth Forum iservi wkoll bħala elezzjoni għal Youth Council li jmiss. Dan il-Youth Council imbagħad iservi biex ikompli iwassal il-messaġġ taż-żgħażagħ fis-sentejn li ġejjin. Nixtiequ nistiednu lill-membri kollha eleġibbli biex jingħaqdu magħna nhar il-Ħadd 18 ta' Settembru fit-8:09 ta' filgħodu ġewwa l-MCAS ta' Raħal Ġdid. Għalhekk jekk inti mħajjar jew mħajra, itolbuk tirreġistra li nek innisser. Narawkom!